embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Natu merħba l-daw kollha li qegħdin kollegati jew segwu fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni. Dil-qudiesa ħanoffruha għal morda u għal dawk li b'xi mod jew ieħor għandhom xi diffikultà biex ikunu preżenti għall-Ewkaristija fil-knejjes tagħna. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolbu fl-Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-amin u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi għalek nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex aktar ma qiegħed jersaq il-jum tal-festa solenni tas-salvazzjoni tagħna, aktar nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw bil-qima kollha l-misteru tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej. Dan hu l-kmand li tajt lill-poplu tiegħi u għedtilhom. Isimgħu minn kliemi u jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u imxu fit-triq kollha li qiegħed nordnalkom għall-ġid tagħkom. Iżda huma ma semgħux, ma tawx biden, imxew skont il-femiet tagħhom, skont l-ebusija tal-qalb ħażina tagħhom, marru lura flok il-qudiem. Minn mindu missirjietom ħarġu mill-Eġittu sal-lum, battilhom il-qaddejja kollha tiegħi, il-profeti, kuljum ħabriek li nibatomkom. Dana kollu qatt ma semgħu minni, qatt ma taw widen, anzi websu rashom, għamlu għar minn missirjietom. U int tajdilhom dan kollu, imma ma jisimgħux minnek, issejħilhom iżda ma jweġbukx. Int tajdilhom dan hu l-ġens li ma jismax leħen il-mulej Alla tiegħu, li ma jilqax il-korrezzjoni. Issewwa qab u dbijat minn fommhom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Mhux li kontu tisimgħu leħen il-mulej la tbebsux qalbkom flimkien, mhux li kontu tisimgħu leħen il-mulej la tbebsux qalbkom.
Ejjew ħanfaħru blejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ bl-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nirsqu quddiem bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ flimkien, mhux li kontu llum tisemgħu leħen il-mulej la tbebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu flimkien, mhux li kontu llum tisemgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisemgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirrijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt flimkien, mhux li kontu llum tisemgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Irġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. U miegħek ukoll. Għani mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta x-xitan ħareġ, l-imbikkem tkellem u n-nies staġbu. Iżda xi wħud minnhom qalu: bis-saħħa ta' Belzebul, il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh riedu minn għandu sinjal mis-sema'. Iżdu ntebaħ x'kienet il-fema tagħhom qalilhom: kull saltna maqsuma fiha nfisha issir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll kontra tiegħu innifsu, kif se jżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belzebul nkeċċihom ix-xjaten, imma jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belzebul, u li jitkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom. Għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa t'Alla. Dan ifisser li waslitilkom is-saltna t'Alla. Sakemm il-bniedem qawwi u armat tajjeb jassess il-palazz tiegħu, wejġu jkunu fi żgur. Imma hekk wieħed aqwa minnu jaqbeż fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerred. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kelma li għedna fl-imkien mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom, tiġbor fiha ħsieb sabiħ li għandna f'din il-liturġija tal-lum. Din l-istedina biex aħna narfu il-leħen tal-mulej. Hawnhekk għandna l-esperjenza ta' Ġesu quddiem dan l-imbikkem. Ma kienx jitkellem, imma Ġesu ħareġ ix-xitan minnu u dan l-imbikkem beda jitkellem. U mhux kulħadd aċċetta dan il-fatt. Kien hemm min raħ u emmen u kien hemm min ma rridx jaċċettah u qal dan bis-saħħa ta' Belzebul, il-prinċep tax-xjaten, qed joħroġhom ix-xjaten. U oħrajn saħansitra talbu wkoll sinjal mis-sema'. Kultant jiġrilna li quddiem fatti veri li ma tistax tmerjhom xorta ssib min ma jaċċettahomx. Fil-ħajja jkollok dawk li jilqgħu is-sejħa t'Alla u dawk li ma jilqgħuhiex.
u hija stedina kontinwa għalina l-koll. Din il-kelma talla. Jien hemm xi ħaġa li fil-realtà jien minix qiegħed naċċetta. Kemm lest li bħal l-iskribi u dawk li jikkundannaw il-Ġesu jien inkun lest li nikkundanna l-ħaddieħor, li niġġudika l-ħaddieħor. Kemm lest li inkun miftuħ għal-kelma talla din l-istedina illi għamlinna s-salmista. Kemm jien attent u kemm jien miftuħ biex nilqa l-istediniet talla. Kemm bil-kelma u kemm bil-ġrajiet li jiena ngħaddi minnhom. Il-mulej jikellimna u l-mulej jistedinna kontinwament. Għalinna Ġesu min mhux miegħi huwa kontra tiegħi, min ma jiġborx miegħi jxerred. Ejjew niftħu qalbna li aħna li qegħdin f'din il-mixja tar-randan li narblu ftit il-ħajja tagħna. Nitolbuh ħalli jiftħilna qalbna u jimlijinna tassew bit-tama u bil-ferħ tiegħu u li narfu li l-kelma tiegħu tfejjaqna, il-kelma tiegħu tiftaħna għall-verità, il-kelma tiegħu tiftaħna għall-oħrajn, il-kelma tiegħu tgħinna nħarsu bil-ħarsa li hu jħares lejn kull wieħed u waħda minna li għalih aħna tant eżjis li allura meta jħabtulna l-bib tal-qalb tagħna niftħuha, meta jħabtulna l-bib tal-għajnuna li għandhom bżonn jixini, aħna nagħtu każ li aħna nkunu attenti u ma naġġudikawx, imma narfu li l-mulej isejjaħ lilna biex aħna nilqgħu fil-ħajja tagħna il dawk li qiegħed jippreżentanna qudiemna. Ikun qed iħabbat il-bib tal-qalb tagħna. Jekk nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina l-għajnuna ħalli din il-kelma tiegħu u l-istedina kontinwa li għamlinna tgħinna biex niġġeddu. Ħalli tassew tkun dik li ġġeddidna fil-ħajja tagħna f'dan ir-randan. Ħuti eżis, induru lejn Alla missierna u miblijin bil-ħeġġa u l-fiduċja fiħnina tiegħu irresqu qudiemu dan it-talb tagħna aħna u intennu. Żur mulej il-familja tiegħek. Żur mulej il-familja tiegħek. Għal-poplu Nisrani kollu biex fir-randan jitgħallem jgħix b'kull kelma li toħroġ minn fommok nitolbu. Żur mulej il-familja tiegħek. Għal-bnedmin kollha li waqgħu il-sira tax-xitan missier il-gideb biex jifhmu li l-ħażen tiegħu diġà xejjen bil-qawwa ta' Kristu msallab fed-dej tagħna nitolbu. Żur mulej il-familja tiegħek. Għal ħutna li jinsabu dubjużi dwar il-fidi tagħhom biex inti tagħtihom kuraġġ fl-ispirtu nitolbu. Żur mulej il-familja tiegħek. Għalina biex nagħtu widen għal-leħen profetiku li jaslinna permezz ta' dawk li wettqu r-rieda tiegħek nitolbu. Żur mulej il-familja tiegħek. Nagħmlu talba speċjali wkoll għad-dusija tiegħu il-Papa biex il-mulej jagħtih is-saħħa li għandu bżonn nitolbu. Żur mulej il-familja tiegħek. Għati lill-poplu tiegħek mis-sirħanin li jikkonverti lejk qalbu kollha biex jaqla mit-tiba tiegħek dak li qiegħed jitolbok bil-fidi. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Naddaf mulej il-poplu tiegħek minn kull tinġis u ħażen biex l-offerta tiegħu tkun toġbok u bija bedu mill-qerq ta' kull għena fira. Int li wettu l-għena tas-sew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Intritna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb biex hekk aħna l-mitinbin inrażnu fina drawwiet iżjina u ngħinu lil ħutna fil-bżonn x'inkunu nixbu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk ma' tajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu dular mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ġefosna fismek. U l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, lit li intat il-midinbin it-triq li minna jaslinna slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-kol meta aħna tbedna minnek, int reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw l-biberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr birek. Qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal kalċi, waqt li xandar il-nina tiegħek, taħ id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jintu salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallina dan ir-ran ta' mħabtek u għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U jżomna f'xirka waħda mal-Papa Franċisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof ġew li qed jgħinu, l-Isqof Anton mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' dawajn taslim. Kif ġbart nawn madwar il-mejda tibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqadsa Marija Malla, ma' raġel tagħha San Giuseppe u ma' qaddisin kollha, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien, biex jissibu fl-imkien faqda sħiħa bejniethom. Madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox, l-inkien ma l-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Mulej Ġesu ħallilna tarba li permezz tagħha aħna nuru li aħna aħwa u li tal-istess missier. Ejjew flimkien nitolbu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li ġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħinatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew it-tamaw lena u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu Kristu, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti tmara b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tiba tiegħek għatina dejjem lajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri qaddisa u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Ġurnata tajba lil kulħadd. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum.
It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Ġisem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma tabtan ħanqsejn waqaf magħna glorja l-Missier l-Ibenu u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għaffinna dnubitna ħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. L-ewwel misterju minn tad-dawl meta s-sjuntan Ġristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqadas ismek, tiġi salet nagħtek kull trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik, Marija, bil-grazzja li għal-mlej miegħek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma t-tabtana, ġesu li twiletani li tikun bnidem bħanna. U ġesu tija jaffrinna d-nubiet neħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbi kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħilna tijak. Fittini misterium ta' dawl meta s-sjurin ta' Kristu wera minnu fil-ħtieġ ta' kana. Missirna li jinti bismewieti taqaddes ismek tiġi salet natek ikulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina l-lum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tijalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma taltani ġesu li twetalina tikun bnidem bħanna. U ġesu tija jaffrinna d-nubiet neħlisna minna tal-infern, u ġena l-erbeħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fit-tielet misterju ta' d-dawm ta' s-Sjurin Kristu ħabbar saltna talla u sejjaħ il-kulħadd tal-indima. Missirna li jinti bismawiti tqaddes ismek tiġi salt natek kull tritint kif is-sema da fl-art.
ħobża ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa bek il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa bek il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa bek il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berek il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-tan ġesu li twilita lina tkun bdidem bħanna. U ġesu tijaj aħfrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenel erwuħ kollu, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fir-raba misterju minn tad-dawl ta' sjuntan Ġesu Kristu tbiddel qudiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda l-Islam id-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa berk il-frott tal-ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-tan ġesu li twilita lina tkun bdidem bħanna. U ġesu tijaj aħfrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infern u l-ġenel erwuħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak.
Fil-ħames u l-aħħar misteru minn tad-dawl minn tas-Signur ta' Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull iż-żretint kif fis-sema hekk fl-art. ħobs ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa għalina u l-addaħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missi Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Salve Regina. Slima rik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slima rik lek nejdu xaħna turufnati li teba. Ilek it-nidu aħna li nibku l-nofru fid-dan nibit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna daw għalejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina wadar tulufnament il-ġesu frottimbirek tal-ġuftijek, uħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobs ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa għalina u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek imberkinti fost nisam bek il-frott ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria al-Missi Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għal-erbieħ tal-Purgatorju għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrumma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità mqadsa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqadsa Marija. Itlob għalina. Imqadsa Alla. Itlob għalina. Imqadsa xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zet safja. Itlob għalina. Om li zjet nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina.
mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li n-naqdija tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejaqat issa u ngawdu l-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla. Fil-qieħ tal-infern x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe, slim għalik, ħarris tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missir għalina il-koll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla lina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li imun mister tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk il-ħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.